Ewropew mozzjoni ta' ċensura tfisser li ministru jirriżenja. Fil-Kalkara l-Mexxej Laburista Joseph Muscat qal li GonziPN lanqas biss jaf x'inhu l-kunċett ta' responsabbilta politika. Il-Mexxej Laburista qal li l-Ministru Karm Fsud Bonniċi huwa maqtuħ mir-realtà. Dan għandu imdendel quddiemu. Mozzjoni ċara ta' sfiduċja fil-konfront tiegħu. U qed jgħid illi jekk tgħaddi, u aħna ma nafux jekk hux ħadd tgħaddi, qed jindika illi l-Kamra li hu imexxi b'dan ir-rwol istituzzjonali jiġi ma jippurtaħx minnha. Joseph Muscat għamilha ċara li l-Partit Laburista m'għandu xejn kontra ebda familja ta' xi ministru, bil-kontra ta' kif allega fil-Parlament Edwin Vassallo. U l-ebda ammont ta' trewieħ ta' diskors inċendjarju kif kien hemm din il-ġimgħa fil-Parlament mhu se jwaqqafna billi nagħmlu u nerfgħu r-responsabbilta tagħna li naraw illi politiku jinżamm responsabbli tal-azzjonijiet tiegħu. Joseph Muscat staqsa jekk il-Partit Nazzjonalista nesix jipprova jagħmel lill-familji tal-eks Mexxej Laburista l-Fred Sant u l-eks Ministru Nazzjonalista John Dalli. Il-Mexxej Laburista qal li kien hawn familji li tkissru għax ħassew attakk fuqhom fosthom l-eluf li ma jifilħux iħallsu l-kontijiet dawk tat-tarzna, tal-linja, tal-ħaddiema tal-Enemalta, tal-Ermalta, tas-Selmun u tal-Monti u tal-Kaċċaturi u n-Nassaba. Tkissru l-familji ta' Marsa Xlok li jafu li uliedhom qed jibilgħu tħahem il-power station il-ġdida li taħdem bl-iktar żejt li jniġġes u l-familji tal-Kalkara li ġew imwieda li t-ten cleaning farm jitneħħa iżda minn flok se jkabruh. Semma wkoll il-familji li tkissru għax għadhom qed jistennew il-liġi tal-IVF. Kemm hawn ommijiet, minnaf kemm hawn missirijiet li ma jaffordjawx jmorru fil-privat għall-IVF. Ma jaffordjawx. L-arloċċ għaddeja li jom dawk l-ommijiet u jista' jkun minħabba r-ras ibsa ta' xi politiċi li ma jridux lajfuħu laqqas jintnu lil dawn l-ommijiet qed nikkundannawhom li ma jistax ikollhom ulied. Gvern ġdid għal Joseph Muscat idaħħal mal-ewwel liġi serja u etika tal-IVF. Semma wkoll il-kopji tal-istess li għadhom mingħajr rikonoxximent. Qal li tkissru anke l-familji tas-self-employed li spiċċaw il-ħabs vittmi ta' użura legalizzata f'pajjiżna. Joseph Muscat xi ħadd lajiet li qed jintqalu dwar l-istipendju u l-ispiżerja tal-għażla tiegħek u qal li dan huwa kollu gideb. L-istess bħalma kien gideb dak fuq Adrian Vassallo dwar il-vot fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni nhar l-Erbgħa. Saħaq li l-Prim Ministru jista' jistaħba, iżda ma jistax jaħrab mill-ġudizzju tal-poplu.